Studenti fil-Fakultà tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta se jitgħallmu aktar dwar it-teorija tal-logħob grazzi għal ftehim bejn l-Università u l-Awtorità Maltija għall-logħob. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija, il-Professur Philip von Brockdorf, qal ukoll li s-suġġett se jitmexxa minn professur rinomat Amerikan Andrew Norwald. Ma mod partikolari wkoll biex jipprepara wkoll l-istudenti tagħna. Forsi jkun hemm min ukoll jitħajjar jidħol jaħdem fis-settur tal-gaming. Għaliex ovvjament importanti li t-teorija wkoll tgħin l-istudenti wkoll biex ovvjament ikunu familjari ħafna ma' teknika dak li ndaqsxaqsam ma' teorija tal-gaming. Ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred Vella qal li l-Università tkun interessata li toffri wkoll taħriġ fis-settur tal-logħob għal dawk kollha li diġà jaħdmu f'dan is-settur u jixtiequ jtejbu l-għarfien tagħhom. L-Università tipprovdi dak illi ikun hemm bżonna liħ f'tempi osra. Jiġifieri jista' jkun mhux li wieħed jistenna is-snin biex tagħmel xi proġett tagħti xi għajnuna, imma ikonna mezz biex naħdmu flimkien aktar malajr. Karl Brinkat, il-kap eżekuttiv tal-MGA, qal li ftehim bħal dan huwa importanti għas-settur tal-logħob. Uħut mill-għanijiet regolatorji tagħna huma illi nippromovu sostenibilità tal-industrija u li anke lil Malta bħala ċentru ta' eċċellenza għall-industrija, inkluż bħala knowledge. Allura kollaborazzjoni bħal din mal-Università hija pass importanti biex inkomplu nagħtienu dan l-għan.